Ġiet imnedija s-sitt edizzjoni tal-Premju għall-Arti. Il-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Kunsill Malti għall-Arti u manager tal-proġett tal-Premju għall-Arti Marija Angela Vassallo ħabret li għall-edizzjoni ta' din is-sena saru xi tibdiliet. Il-kategoriji kompetittivi se jiżdiedu għal 14 b'ħames proġetti magħżula għall-aħħar stadju. Se jirritornaw ukoll 3 kategoriji onorarji mhux kompetittivi. It-titlu ta' Ambaxxatura għall-Arti se jkun miftuħ għall-aġġudikazzjoni fl-edizzjoni ta' wara li se tkun fl-2025. Il-proċess ta' nominazzjonijiet tal-premju huwa bbażat fuq sejħa ta' nominazzjonijiet li tista' ssir online fuq www.premju.mt. Il-perjodu ta' eligibilità għal din l-edizzjoni huwa bejn l-1 ta' Ottubru 2021 u l-31 ta' Wissu, bin-nominazzjonijiet iridu jitressqu sa 22 ta' Settembru. Dawk nominati se jiġu kkuntattjati mit-tim tal-Premju għall-Arti. Aspett ġdid huwa li n-nominazzjonijiet għall-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ, l-aqwa proġett fil-komunità, l-aqwa kisbiet internazzjonali u l-aqwa intrapriża kreattiva u innovattiva se jgħaddu minn stadju ta' votazzjoni pubblika li se jseħħ ukoll fuq www.premju.mt u jkopri 25% tal-marki finali. Il-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonici li nieda dan il-premju qal li dan huwa mod eċċezzjonali biex jingħata rikonoxximent lit-talent f'dan is-settur. Il-premijiet huma mfassla b'mod li wkoll jinċentivaw u jħeġġu lin-nies illi ankuma jivvotaw għal dawk l-artisti u kreattivi li fil-femma tagħhom li jiġu mogħtija premju skont il-kategoriji rispettivi.